Huwa tajjeb li jkun hemm tiġdid fil-Partit Laburista, iżda l-partit m'għandux jinsa lil dawk li ilhom fih danu. Għadda dan il-messaġġ il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Laburista Leonid McKay f'attività politika f'San Pawl il-Baħar. Tajjeb li niġġeddu, tajjeb li jkun hemm wuċuħ ġodda, jiena wieħed minnhom, tajjeb li jkun hemm vuċijiet ġodda, idejat ġodda, iżda fl-istess ħin importanti ħafna li l-partit ma jinsaqat lil ħafna u ħafna persuni li kienu qegħdin u għadhom qegħdin mal-Partit Laburista. Spjega kif l-aħħar ġimgħat il-partit kellem ma' bosta persuni fosthom id-delegati. Smajna l qabel kollox li l-partit hemm bżonn li jinfetaħ iktar għal kulħadd. Smajna li nkunu kemm jista' jkun autokritiċi u ma niddejqux li jkun hemm il-kritika. Smajna li dawn li qed jikkritikawna għandhom ikollhom post ċentrali anke fil-partit. Smajna wkoll li l-partit għandu jieħu deċiżjonijiet xi kultant kuraġġużi li mhux dejjem huma neċessarjament in line mal-ħidma li jkun qed jagħmel l-istess gvern. Intqal li biex ikun hemm partit ħaj irid ikun hemm diskussjoni dwar affarijiet li jolqtu lin-nies ta' kuljum fosthom il-ħaddiema barranin. U jiena bħala kap eżekuttiv ħankompli bla dubju ninvesti ħin mhux biss li naraw l-amministrazzjoni, il-finanzi, il-proprjetà, imma wkoll il-ħsieb politiku tal-Partit Laburista ikompli jasal u jolqot il-vera bżonnijiet tal-Maltin u l-Għajxin kollha. Grazzi ħafna.